Bla flus, la tanna u lanqas tbus. Turu minn dejjem kellu immaġinazzjoni fertili ħafna u ta' spiss kien joqgħod bil-qiegħda fuq is-sufan jirrakkonta lil mama tiegħu waqt li hi tkun għaddejja bil-faċendi tad-dar dak kollu li kien joħlom matul il-lejl. Ħafna drabi il-ħolm ta' Turu kienu jkunu mimlija affarijiet sbieħ li xtaq ikollu la jikber. Fosthom dar kbira u sabiħa, karozza lussusa biex joqgħod jiġri biha fit-toroq u jinkil il sħabu li m'għandhomx waħda bħal tiegħu. U anki ħafna ħwejjeġ sbieħ tad-ditta xilbes bi gwardarobba mimlija daqs bajda. Il-mama kienet tieħu gost tisimgħa u titbissem ma' kull ġrajja ġdida li jsemmila, dejjem miżewda bl-affarijiet differenti. Iżda dejjem kienet twidbu u tgħidlu li dawk kollha jiswew ħafna flus u l-papa għalhekk kien imur ix-xogħol biex jaqla xi ħaġa tal-flus. Għax kif ngħidu bla flus la tanna u lanqas tbus. Turu ma kellux f'ħsibu li la janna u wis anqas ibus il-flus u ma kienx jifhem eżattament xi trid tgħidlu l-mama. Darba waħda Turu qam f'daqqa minn fuq is-sodda u niżel jiġri jibki ħdejn il-mama illi kienet bħas-soltu qiegħda fil-kċina tnaddaf. Il-mama malli ratu ħanqitu magħha u saqsitu x'kien ġara. Turu bid-dmuħ f'għajnejh qalilha illi kien ħolom ħolma kera fejn ra lil papa jgħidlu illi m'għandhomx flus biex jixtru l-affarijiet u la kejk u lanqas rigala lil sninu ma kien se jixtrilu li kien jaħbad propju illum. Il-ħolm tad-dar kbira u sabiħa, tal-karozza lussusa u anki tal-ħwejjeġ tad-ditta kollha spiċċaw fix-xejn għax ma kellhomx flus biex jixtruhom. Iżda l-mama wara li tbissmet ftit u mesħitlu d-dmuħ b'idejha qaltlu li dik kienet biss ħolma kera u ma kellux għalfejn jinkwieta. Fil-pront tfaċċa l-papa mill-bib ta' barra b'kejk kbir fit u rigal fit l-oħra. Turu malli raħ tgħid kemm feraħ u marjanqu kważi waqqalu l-kejk. Fetaħ ir-rigal sabiħ li kien ġablu u aktar tard nefaħ fuq ix-xema tal-kejk waqt li kantawlu l-awguri. Turu baqa' jżomm f'moħħu li trid taħdem biex taqla l-flus għax mingħajr flus la tanna u lanqas tbus. Tifsira. Sabiex wieħed ikun jista' jakkwista dak li jrid, irid jaħdem u jistinka. Kollox għandu l-valur tiegħu u xejn ma jiġi b'xejn.